Jien illum indur fuq il-poplu Malti u għawċi u mpoġġi fuq il-mejda riżultati konkreti li waslu għal titjib fil-kwalità tal-ħajja u aktar flus fil-but. Dan kien wieħed mill-messaġġi li wassal il-Prim Ministru Laurence Gonzi waqt Bondi Plus. Jien illum indur fuq il-poplu tagħna u ngħidlhom isma' araw ir-riżultati. Ir-riżultati jitkellmu waħedhom mhux il-ftaħir tagħna għax il-ftaħir kulħadd jista' jagħmlu, imma r-riżultati, x-xogħol, l-edukazzjoni, l-iskejjel, is-saħħa, l-mediċini, l-ambjent, il-baħar, it-turiżmu, r-rekord fit-turiżmu, il-ġid kollu li ħloqna fil-pajjiż. Laurence Gonzi qal li l-akkwisti li jagħmel pajjiżna fl-aħħar 5 snin ma kinux akkwisti li gawda minnhom il-gvern iżda qed igawdi minnhom il-poplu kollu. Daw fatti jekk xi ħadd għandu fuq xi imerini, ma daw ir-riżultati ġibnihom ħadd ma jista' jisraqhomna. Dalgħodu għamilt konferenza stampa u żgħid il-frażi ftit daqsxejn goffa vera, ma daw riżultati, achievements għal pajjiżna li ħadd ma jista' jimerihom, ħadd ma jista' jisraqhom lill-poplu tagħna x'daw rebaħhom il-poplu tagħna, rebaħhom pajjiżna u llum għandna pajjiż jien ngħid iktar sabiħ, iktar b'saħħtu. U għandna pajjiż li jżomm rasu molli għal fuq illum għandna fama u reputazzjoni tajba ħafna. Il-Prim Ministru refera wkoll għal konverzazzjoni li kellu qabel il-programm ma' koppja li għadu kif kellha tifla. U qed nitkellmu għattilhom 5 snin oħra dit-tarbija tkun marret kindergarten u tkun bdiet skola primarja, tkunu bdejtu tinkwetaw fejn sa tibatuha, tridu tibatuha fi skola tajba, tridu tuhom l-aħjar edukazzjoni, sa tibdew tirċevu children's allowance. 5 snin huma 5 snin. Fl-istess programm ħasem il-mexxej laburista Joseph Muscat li qal li l-budget li preżenta l-Gvern kien lanqas wieħed preparat fl-aħħar 5 snin. Il-fatt il-budget fil-fema tiegħek wieħed li kien l-inqas wieħed ippreparat ta' din leġislatura. L-inqas wieħed. U xorta waħda inti però deċidejt li ħadd tagħmlu tiegħek. Aħseb wara l-oħrajn mela. Assolutament. Muscat qal ukoll li huwa gburi li hu soċjalist. Imma nidejja xejn li jien soċjalista u soċjalista demokratiku. Minkejja li waqt il-programm Muscat ma żvela l-ebda proposta l-Prim Ministru fakkar li sentejn ilu Muscat kien attakka tmexxija ekonomika tal-Gvern Malti u faħħar dik ta' Ċipru. Tisma' f'dal 5 snin kif mort aħjar minn Ċipru żgur. Il-ħabib tiegħi l-kap tal-Oppożizzjoni sentejn ilu kien qal li int ma tinqalax għax ta' Ċipru aħjar minna, għaddew sentej u żejt tella fuq l-ilma u r-riżulta li l-kap tal-Oppożizzjoni għamel gaffata kbira għax aħna pajjiżna llum mhix il-qudiem u m'għandu bżonn il-ħadd, Ċipru llum qiegħed jitolbu bailout ta' 17 biljun u nofs. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru kien mistoqsi għandux fiduċja li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Ġenwinament inti temmen li tista' tirbaħ l-elezzjoni li jmiss? Iva, għaliex irbaħta kontra Alfred Sant li għalmenu kien jgħidlek x'ser jagħmel u inti tista' targumenta politikament miegħu, imma mal-kap tal-Oppożizzjoni preżenti dana jilab noli mal-poplu tagħna. Ħadd ma jaf eżattament x'qed jipproponi u kif se jasal għaliha. Matthew Bonnet għal Net News.